Ix-xogħlijiet fuq il-bini ta' assa ġdida tal-Pulizija waslu fl-aħħar fażi tagħhom. Dan ifisser li ftit xhur oħra din l-assa se tkun tista' tibda tagħti servizz lil residenti u eluf ta' nies li jżuru din il-lokalità, speċjalment fl-istaġun tas-sajf. Dan b'investiment ta' 130,000 euro. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri żaru dawn ix-xogħlijiet. Huma esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li din l-assa se tkun aċċessibbli għal persuni b'diżabilità permezz ta' installazzjoni ta' lift. Qed isiru wkoll titjib fl-infrastruttura kif ukoll investiment fit-teknoloġija. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif il-Korp tal-Pulizija qed jinvesti anke fir-riżorsi tiegħu f'Għawdex. Il-Korp tal-Pulizija qed ikompli jinvesti fir-riżorsi tiegħu f'Għawdex. Illum qegħdin ġewwa Marsalforn, post turistiku illi kien hemm bżonn illi jkollna qassa tal-Pulizija li tkun taqdi l-bżonnijiet tal-lum ta' dan il-post partikolari ġewwa Għawdex f'dawn iż-żminijiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri laqa l-investiment li permezz tiegħu qiegħda ssir din l-assa f'Marsalforn. Huwa ovvju wkoll li anke f'dan il-perjodu tas-sajf li hawnhekk ikun hawn ħafna attività propju ġewwa Marsalforn se jkollna qassa aktar viżibbli, qassa wkoll li ser tagħti aktar viżibilità lill-Pulizija propju f'dan il-post hekk turistiku ġewwa Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.